Jien dejjem ingħatajt spazju insemma leħni. Kien b'dan il-mod skiet li l-opinjonista Jeremy Camilleri beda intervent tiegħu fuq il-programma u l-ħamis filgħaxija bħala parti mill-attività politika bit-tema Malta flimkien f'Birzebbuġa. Nixtieq ngħid li minkejja li dejjem ikkritikajt il-gvern, minkejja li anke meta kont radjonista qed nara ħafna nies hawnhekk kollha tajthom xi kedda xi darba jew oħra. Imma dejjem jien ingħatajt l-ispazju li nsemma leħni. U dik hija d-differenza. U differenza li għan nispali li rridu l-ġid tal-pajjiż kif ċert li jrid il-gvern li nagħtaw spazju. Dam differenza żminijiet taħt amministrazzjonijiet nazzjonalisti fejn Camilleri spjega r-riperkussjonijiet li kellu jaffaċċja għal kritika tiegħu fil-konfront tiegħu mhux bissu iżda wkoll f'għamiltu. Jiena meta fit-2001 kont ġurnalist u ħadsem programm li kritikajna l-gvern ma nsemmuhiex ħafna x'ma kienx hemm dal-gruppi dak iż-żmien. Jien il-Gvern Nazzjonalista dak iż-żmien rid jitfani 6 snin il-ħabs. 6 snin il-ħabs. Daqshekk ma stajx tikkritika. Jiena meta kollni kritika l-Gvern Nazzjonalista li l-ħija f'sena tawh 4 transfers. Kien hawn li Camilleri aċċenna d-deċiżjoni tal-Gvern li jisma' lill-iskalin fost oħrajn fuq il-proġett tal-Marina dan fil-waqt li wassal ukoll sabiex tingħata lura l-art taż-żonqor lura lill-Maltin. Intant fost diversi kelliema li intervjenew tul l-attività politika tal-ħamis filgħaxija kien hemm Charmaine Caruana li hija sit ta' diversi child care centers f'Malta. Hija rrimarkat li l-għajnuna tal-Gvern tul il-pandemija għenita biex iżomm il-ħaddiema u tinvesti iżjed. Kont ħanibda l-proġett tar-raba' child care center tiegħi, però il-Gvern għalilna mill-ewwel ħajibqa' jħallas il-full amount li konna nitħallsu qabel u jiena bekk sajt nibqa' ninvesti u ftaħt ir-raba' ċentru fi żmien pandemija.